Il-konverżjoni hija bżonn għalina lkoll. Il-konverżjoni mhix ħaġa ta' darba, trid tkun kontinwa. Il-konverżjoni tikkonsisti f'moviment doppju. Waqt li nitbedu u ninqatgħu mid-dnub, nersqu lejn Alla u lejn dak li hu tajjeb. Il-konverżjoni għandha diversi tifsiriet. Tfittex l-Alla, fittxuni u tgħixu. Tiċċekken quddiem Alla, għax iċċekken quddiemi ma nġibx fuqu l-ħsara fi żmienu. Torbot qalbek mal-mulej. Orbtu qalbkom mal-mulej u waqdu lilu biss. San Ġwan il-Battista kien mibgħut minn Alla biex irreġġa' lil ħafna minn ulied Iżrael lejn il-mulej Alla tagħhom. Kien jgħallem li l-midneb jeħtieġlu jammetti d-dnub tiegħu u jibda ħajja ġdida fil-mulej. Ġesu ġie fid-dinja biex isejjaħ il-midinbin għall-indiema. Il-midneb li jara f'dnubietu jista' jdur b'fiduċja lejn Ġesu, għax dan għandu s-seta' fuq l-art li jaħfer id-dnubiet. Din is-seta' għaddija lill-Apostli u lil dawk li jiġu warahom, lis-saċerdoti. Dan hu is-Sagrament tal-Qrar li bl-istqarrija ta' dnubiet, bl-indiema, bil-maħfra li nakkwistaw, nerġgħu nirrikonċiljaw ruħna m'Alla, ninħabbu mill-ġdid m'Alla, kollu ħniena u imħabba. Oħti, hija, issa huwa l-waqt li nikkonvertu u nħejju ruħna għal meta niltaqgħu ma' Alla fil-ġudizzju. Issa hu l-waqt, għada mhux tagħna. San George Preka iħeġġiġna lilna lkoll u nistħajluh jgħidilna. Nipproponu li minn issa indawru għal kollox spallitna minn dak li tgħoss id-dinja u li nibku dnubietna bil-verità qabel ma mmorru u ma nerġgħux niġu. Naħsbu spiss li l-importanti mhux kemm ngħix imma kif ngħix. Nitolbu flimkien: Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli, Sinjur Alla.